Inqas minn 20 jum mill-elezzjoni għal kap ġi tal-Partit Nazzjonalista, il-kandidati Adrian Delija u Alex Borg sottomettew in-nomina tagħhom għal karika. Dan wara li l-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista rġifiet ir-rapport ta' verifika li sab li żewġ kandidati jissodisfaw il-kriterji biex jikkontestaw din il-karika. Skont ir-rekwiżiti tal-Kummissjoni, kull nomina trid tkun iffirmata mill-kandidat u sekondata mill-inqas 3 membri tal-grupp parlamentari u 10 membri tal-Kumitat Eżekuttiv fost oħrajn. Dr. Delija preżenta nomina b'aktar minn 2000 firma waqt li Dr. Borg ippreżenta aktar minn 3000 firma. Kumment il-ġurnalisti wara li tefa' nomina Dr. Delija qal li għall-elezzjoni ġenerali li jmiss il-partit irid ikun preparat bl-aqwa nies u talent. Il-ticket tiegħi jew il-messaġġ tiegħi huwa dak ta' esperjenza, huwa dak ta' lealtà lejn il-partit, huwa dak ta' għarfien, preparazzjoni illi m'hemmx bżonn learning curve biex minnu fih we hit the ground running u nkunu kapaċi nersu għal-elezzjoni bħala gvern alternattiv. Dr. Delija qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jirbaħ lura l-fiduċja u jkun il-partit taż-żgħażagħ. Qal li l-Partit Nazzjonalista se jrid jirbaħ lura lin-nazzjonalisti li ħassewhom mweġġa mill-partit u l-laburisti li skontu jinsabu rrabjati u frustrati għax qal li l-gvern mhux jirrappreżenthom. Min-naħa tiegħu deputat Alex Borg qal li l-bib tal-Partit Nazzjonalista jrid ikun miftuħ għal kulħadd. Irrid nara partit miftuħ. Dik għamilta mill-ewwel ġurnata li jiena għamilt il-pass mhux biss f'dil-elezzjoni imma il-pass fil-politika illi rrid inkun politiku inklusiv. U dak huwa propju l-weda tiegħi li jekk il-partitarja tuni l-fiduċja li nkun kap tal-Partit Nazzjonalista jiena ser inkun qed nagħmel partit inklusiv li jilqa' kulħadd. Żied li dan hu mument ta' tama żagħżugħ u dinamika li se twassal għal rebħa nazzjonalista fl-elezzjoni li jmiss. Għalli jrid li l-Partit Nazzjonalista jiġġedded u jissaħħaħ. Żied jgħid li l-Partit Nazzjonalista għadu ħaj, għandu ħafna enerġija u li t-tim tiegħu fawdex rebaħ lil Partit Laburista u żied li dik hija l-mentalità li jrid jimxi biha għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Il-votazzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista se ssir fl-ewwel 7 ta' Settembru waqt konvenzjoni ġenerali tat-tesserati imlaqqa apposta.